Adrian, tip ta' flooring ta' art oħra hija raised flooring. Bil-Malti l-art maqtuha mill-art fil-verità. Għaliex tinduża u x'inhi eżatt? Mela, bażikament di sistema ta' raised flooring kif bdejt inti art elevata hija sistema ngħidu ħafqilha fis-suq, però Malta daħlet jiġifieri lil ħadd dawn żminijiet. Bażikament bħala sistema li jkollok inti għandek options ħafna differenti hemm min jam il-creel wood, jiġifieri bażikament ikollok in jam ħaj, jew kellha għandek il-composite, jew kellha għandek il-bataża fasta mbatta madum gress. Bażikament kulħadd ikollu l-idea tiegħu preferenza tiegħu li jixtieq. Però deżmin kulħadd ifittex xi ħaġa li tkun maintenance free, jiġifieri ovvjament tkun xi ħaġa ekonomika mhux daqshekk expensive ukoll, allura dejjem il-madum isu jirba' fuq dawk l-affarijiet. Issa, bħala sistemi inti hija sistema fejn ikollok il-madum ma titpoġġa fuq saqajn tal-plastik li jkunu kollu maġġa stabili, jiġifieri tintuża minn ikollu anke livelli differenti biex inti. Eżattament, biex inti kun tissaġġib kollu barra u ġewwa pereżempju l-istess livell. Plus hekk ġieli jkun hemm min ikollu xi bjut antika ta' djar antik, ikunu ħafna pereżempju kollhom ħafna livelli differenti. Biha peress inti kollok saqajn kollha differenti, dejjem qed tagħmel jistax ġi kart waħda. Allura kif inti kollok ix-xogħol lest kollhom kien bl-istess livell, ħajkollok l-art tidher ħafna dak ikbar. Plus hekk kif hemm il-benefiċċju tar-raised flooring, għandek benefiċċju kbira u ħna u Malta nbagħtu ħafna bisħana u x-xemx. Meta inti tagħmel raised flooring fuq bejt jew terrazzin kbir li taħtek inti huwa saqaf, qed tagħmellek id-dell. Meta għandek nagħmlu mod isek morġuna ta' baħar. Ikollok l-umbrella tqgħod taħt tax-xemx ma tixwiekx. Issa inti immaġina għandek pereżempju jew xi maduma jew xi deking li jilqalek jagħmellek id-dell fuq is-saqaf tiegħek. Daqshekk qed jagħmellek jiġifieri thermal insulation għad-dar tiegħek, jiġifieri biha inti għandek l-aqwa tip ta' insulation li jista' jkollok għad sħana. Isu għandek umbrella fuq l-art kollha. Eżattament. Issa bieħtiegħu wkoll hija li jekk inti għall-aħares qatt ma' żmien, pereżempju kellek xi problema jew fettillek trid tagħmel xi maintenance fuq taħt jew rid tiżżid xi kejbil xi mkien jew xi ħaġa, hija sistema fejn hija demountable. Bażikament hija sistema tiż-żarma. Jifix inrid inti jekk trid taqla partikolari madumma jew xrid taqla slett tad-decking jew xi ħaġa jew hekk, huwa ħafna jżi li wieħed jistanka u stess jagħmel m'għandek bżonn iġib terzi persuni biex jagħmlu wielek. Jiġi dejjem ma tiġx b'xi skalpell u mazza taqla l-kollha jew tal ti taqbata u jekk trid tista' taħodha x'imkien ieħor kważi kważi xek. Eżattament, fil-fatt ġieli anke kellna fejn ċertu kumplessi fejn pereżempju ħarġilhom permess biex jitallgħu solari jew ġi solari oħrajn, letteralment jiġifieri qalgħu d-decking jew il-raised flooring li kellhom, letteralment trasferexxewhom għal fuq. Jiġifieri hija sistema li mhux ġust xtrajta u ħallejt hemmhekk u bil-forsi tarmija. Hija xi ħaġa li once li xtrajta inti di tista' tal-mod toħodha miegħek tista' użaha fejn trid inti. Bażikament għax letteralment hi ħafna aktar easy biex tinqala, laħa taqlaħ miegħek xejn. Huwa xi ħaġa li tista' stajt reuse għal ħafna drabi differenti bażikament fuqha. Fidja l-komuni tintuża u hawnhekk qed naraw ukoll xi brackets u dik li semmejtilna li barra u ġewwa l-ġieli stess. Fehm naftit u ifimni, hija sistema ta' raised flooring bażikament l-aktar li kif bdejt tgħid inti bdew xi ħaġa aktar industrijali kienet tintuża l ġewwa. Pereżempju hawnhekk l-istess ħaġa għandi sistema ta' ħadan fuq ġewwa wkoll. Però bħalissa ħafna ġifieri din jużaw għal barra. Bażikament di sistema ta' raised flooring kif dan nitkellmu l-ewwel għandek is-sistema fejn ikollok kullum kien invel. Bażikament jekk inti kellek xi tarġa baxxa jew kellek ħafna qlib, jekk qed għaddeb madum normali tradizzjonali li jkun bil-kollha bażikament, trid tagħti intiqlib biex l-ilma jkun jista' jmur direzzjonali għal ġol gutter. Issa li għandek di sistema inti meta inti taħdem sistema ta' raised flooring, qlib tagħmlu fuq taħt u fuq il-madum kullum kien jiġi invel. Jiġri fi klimi uħri għinti kellek xi mejda naqa kbira, s-solt u tagħmilha fuq madum normali bidu qgħod tilha biex ikollu qlib. Biha dis-sistem inti ħajkollok kollhom kien invell. U anke bejn barra u ġewwa sabiħ. Barra u ġewwa dik huwa, eżattament. Jiġri anke inti viżwalment qed taqta' dik it-tarġa li x'inġejt inti ma qed naf kellek xi ħaġa tidħol biha. Jew bir-roti, hekk inti ħafna aktar iżi, sajb qajt dik. Anke bħala dera, sabiħ. Bħala dera anke inti viżwalment tidher ikbar. Għax meta inti hawnhekk ġi kollhom kien l-istess level. Bażikament xi nftaħt inti l-bieb. L-istess arja ta' ġewwa tista' tiġi, pereżempju fuq barra, peress tiġi l-istess level. Issa tajb li ngħidu li hawnhekk u hawnhekk huwa raised flooring it-tnejn. Eżattament. Hawnhekk hawn il-madum. Eżattament. U hawnhekk hawn il-linjam. Dak huwa madum gress, eh? Dak madum. Dak huwa madum. Daħed bija l-madum. U hawnhekk nistgħu naraw eżempju ċar
ta' kif taħdem is-sistema. Eżattament, mela, bażikament hawnhekk biex iċċarawna aktar xi huma l-affarijiet, għandek dawk is-saqajn is-suwed huma pedestal li jkunu varjaw bil-isem għandek bżonn, ġifieri hemmhekk warajk hemm is-sizes kollha li jkunu hemm available. Plus hekk huma jibdew minn ftit ċentimetri u titla' l-għol li għandek bżonn inti, ġifieri anke sa 30 cm, ġifieri qgħod tal-għajn għall-eġġenzi li jkollu bżonn il-klijent fuqhom. Issa, bażikament li taraw hawnhekk barra dawk is-saqajn u mbagħad għandek ir-raised flooring insieh, bażikament. Dan li naraw hawnhekk dan huwa eżempju ta' madum gress, bażikament meta ngħidu li tkollok maduma, bażikament trid tkun ħoxna ta' posta kalibru ta' 2 cm bażikament biex ikun tiflaħ il-piece li bniedem qed jimxi fuq. U daqshekk hu sempliċi żgħar, ma letteralment kemm tollija. Eżattament, kemm tollija, eżattament u mbagħad bħala maduma mbagħad letteralment trid tkollox posta. U timxi fuqha meta għandek dik ix-xunata maduma biex intu tirfes fuqha inti ma tħoss dak it-tip. Ta' ċaqli u hekk.